Id-diploma fil-management offrut mill-MCAST isir fuq bażi part-time fuq perjodu ta' sentejn bil-metodu ta' assessjar jieħu forma ta' assignments minflok eżamijiet. Numru ta' studenti fl-età ta' bejn il-25 u l-55 sena bdew dan il-kors f'Ottubru tal-2010. F'Diċembru ta' dik l-istess sena l-istudenti lestew l-ewwel żewġ assignments tagħhom u sa sena wara, Diċembru 2011, kienu lestew total ta' 9 assignments. Sal-lum iżda qatt m'għandhom ebda riżultat tagħhom. Fittra li bagħtu lill-Prim-Ministru Lawrence Gonzi u lill-Ministru tal-Edukazzjoni Dolores Cristina, l-istudenti qalu li jħossuhom mitlufa għaliex f'Ottubru li għadda bdew it-tieni sena mingħajr ma kienu jafu għaddewx mill-ewwel sena. Ilmentaw mill-fatt li minkejja li tkellmu diversi drabi mal-amministrazzjoni tal-MCAST baqgħu qatt ma rċevew riżultati tal-assignments. L-istudenti spjegaw kif fl-2010 ħadu d-deċiżjoni li jibdew jistudjaw wara snin weqfin mis-sistema edukattiva bil-għan li jiżviluppaw karriera professjonali, imma bl-attitudni tal-MCAST issa qed jaqtaw qalbhom milli jkomplu bl-istudji tagħhom. Speċjalment l-istudenti li xtaqu jgħaddu għad-digri wara din id-diploma, iżda sal-lum qatt m'għandhomx riżultati xjuru. Staqsew x'se jiġri jekk fallew minn assignment u hemmx bżonn resit filwaqt li rrimarkaw li l-kors kien imħallas kollu minnhom fil-bidu tiegħu lura f'Ottubru tal-2010. Sa nhar il-ħamis stess l-istudenti tkellmu mal-għalliema tagħhom u saru jafu li lanqas l-assignments li ppreżentaw fit-tieni sena akkademika tagħhom għadhom ma waslu għandi tutor li jrid jikkoreġihom. L-istudenti appellaw għal soluzzjoni quddiem dik li sejħu bħala aġir irresponsabbli u mingħajr rispett tal-MCAST.